Id-dejn ta' pajjiżna f'Novembru li għadda laħħaq l-4.5 biljun euro. Dan ħareġ minn statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Madankollu l-Gvern qal li sal-aħħar ta' din is-sena d-dejn se jkun kważi 4.4 biljun euro. Jiġifieri bejn iċ-ċifru uffiċjali u l-miri ta' Gvern hemm diskrepanza ta' 164 miljun euro. F'Novembru 2010 d-dejn kien ta' aktar minn 4 biljun euro. Dan ifisser li meta kkomparat mal-istess xahar tas-sena l-oħra, id-dejn iżdied bi 345 miljun euro. Il-kellim ewlieni għall-Finanzi Carmelo Vella saħaq li dan juri l-Gvern falla mill-miri tiegħu fi żmien meta pajjiżna għandu bżonn irrażżan id-dejn tiegħu. Semma kif il-Gvern tkompli jiddejjen biex jagħmel tajjeb għan-nefqiet fl-istess ħin li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ta' żieda ta' 500 euro lilu nnifsu u lill-kabinett tiegħu.